Skiet assolut mid-deputati nazzjonalisti dwar jekk jemnux lil Ostingat fl-iskandlu taż-żejt. Kien biss id-deputat nazzjonalista u viċi kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami li ddefenda lill-eks Ministru Nazzjonalista Ostingat u qal li dan huwa bniedem nadif. Xi prezz kellu jħallas il-Partit Nazzjonalista biex għażel jiddefenda l-Ostingat? Kont aċċetta donazzjoni minn George Farrugia? Kemm hu nadif il-kollega tiegħek? ħafna. Deputati oħra għażlu li jwieġbu biss b'sempliċiment Happy Christmas. Il-militi tajjeb lilkom kollha. Xi prezz kellu jħallas il-Partit Nazzjonalista biex għadel jiddefendi? Mistoqsija minn One News dwar xi prezz kellu jħallas il-Partit Nazzjonalista meta għażel li jiddefendi lill-eks Ministru Gatt fl-iskandlu taż-żejt, id-deputati tal-Oppożizzjoni ma weġbux. Naħseb li huwa nadif l-eks kollega tiegħek Ostingat. Naħseb irrisponda diġà fil-fatt. Kont aċċetta donazzjoni ma' George Farrugia? Mu nadif l-eks kollega tiegħek Ostingat. Mu nadif l-eks kollega tiegħek Ostingat. Min-naħa l-oħra d-deputat nazzjonalista Tony Bezzina ħarab lil kru ta' One News għax qal li kien sarlu l-ħin.